Iffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Persuni b'Diżabilità u l-Awtorità tal-Istandards ta' Ħarsien Soċjali bil-għan li titnaqqas il-burokrazija u bekk jissaħħu drittijiet ta' persuni b'diżabilità. Fl-iffirmar il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li dan kien l-aktar gvern fl-istorja tal-pajjiż li b'inizjattiva li ta' vuċi soda lil persuni b'diżabilità. Ftaħna l-bar tal-index qed nitkellmu fuq persuni ma jistgħux jaħdmu li jagħtaw il-paga minima netta, il-proġett Soċjetà Ġusta. Impenn soċjali ta' dan il-Gvern ta' dan il-Ministeru u wkoll jiena ngħid għandu jkun impenn ta' soċjali tagħna bħala pajjiż. Permezz ta' ftehimiet bħal dawn ser ikun hemm skambju ta' informazzjoni bl-obbligu li żewġ entitajiet jirrispettaw b'mod professjonali l-privatezza u l-konfidenzjalità. Dr. Falzon qal li permezz ta' dan il-ftehim ser ikun hemm lok ta' idejat ġodda fejn tidħol ir-riċerka u anke t-taħriġ il-professjonisti li jaħdmu ma' dawn il-persuni. Ftehimiet bħal dawn nevitaw duplikazzjoni, nevitaw li jkollna forsi anke veduti ma jaqblux għax iż-żewġ awtoritajiet qed jaħdmu flimkien. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Istandards tal-Ħarsien Soċjali Matthew Vella u l-Kummissarju d-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità Oliver Xikluna qalu li dan il-ftehim jagħti il-poter li ssir investigazzjoni jekk jinkisru l-istandards tal-awtorità u drittijiet oħra. Is-Segretarju Parlamentari għall-Persuni b'Diżabilità Antnia Ġusdeċelis qal li b'dan il-ftehim il-ħaddiema tal-Awtorità tal-Istandards ta' Ħarsien Soċjali ser jitħarġu fuq is-suġġett ta' drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.